Teżżiża qawwija laqtet Norċja fiċ-ċentru tal-Italja, bil-konsegwenza li nqerdu diversi binjiet. Din seħħet xarejn wara li terremot kbir ħasat il-ħajja ta' 300 persuna fl-Italja stess. It-teżżiża li seħħet kmien il-ħadd filgħodu kejlet qawwa ta' 6.6 fuq l-iskala Richter, jiġifieri iktar mit-terremot ta' Wissu u l-aftershocks tal-ġimgħa l-oħra. 20 persuna weġġaw ħadd minnhom serjament u b'xorti tajba ma kienx hemm rapporti ta' mwiet. Il-medja Taljana qalet ukoll li 9 persuni inħarġu ħajjin minn qalb it-tifrik. One News tkellem ma' Malti Jesmond Borch li bħalissa jinsab ma' familtu f'Terni dwar dak li esperjenza kmieni filgħodu. F'daqqa waħda ħassejna rajna s-saqfijiet ċaqlaq u ħassejna ġifieri sew, ħriġna barra, rajna nies ġollu kanda kulħadd imwerwer u taf inti. Issa mbagħad ġejna trejn qed nitkellmu man-nies ta' hawnhekk qed Terni għax ħammorru Ruma u għallulna li kien anzjan għallilna li għamel ħassejni ħafna darba u fit darba li ħassieħ. Il-Prim Ministru Taljan Matteo Renzi wiegħed li jerġgħu jinbnew id-djar u l-knejjes li nqerdu filwaqt li appella lit-Taljani biex juru ġenerożità, kuraġġ u responsabbiltà. Il-Papa Franġisku ukoll semma t-teżżiża fil-barka tal-ħadd fi Pjazza San Pietru. Qal li qed jitlob għall-feruti u għall-familji li sofrew l-aktar ħsara. Li bliet Castel Sant'Angelo u Preci ukoll sofrew ħsarat konsiderevoli, iżda ż-żewġ postijiet kienu kważi abbandunati kollha wara t-terremoti tal-ġimgħa l-oħra li kejlu 5.5 u 6.1. Amatrice, il-belt l-ar milquta fit-terremot ta' Wissu, kienet affettwata wkoll. Intant ftit qabel l-10:30 tal-ħadd filgħodu, il-grupp ta' monitoraġġ siżmiku fi ħdan l-Università ta' Malta irreġistra teżżiża li kejlet 4.5 fuq l-iskala Richter madwar 140 km fix-xlokk ta' Malta. Teżżiża li ma kellix taqsam ma' dak li seħħ fl-Italja.